Fl-ewwel ta' Mejju l-Partit Nazzjonalista qatt morganizza ċelebrazzjonijiet kbar, imma fl-aħħar snin kien itella konferenza annwali għall-partitarji tiegħu. Din id-darba lanqas din ma saret. Kien ftit tal-jiem ilu li l-Partit Nazzjonalista ħabbar li għal-jum il-ħaddiem mhu se jorganizza xejn minħabba l-beatifikazzjoni tal-Papa Ġwanni Pawlu II. Qal li ma jridx itella attività li tista' tikkompeti mal-attenzjoni tan-nies fuq il-Papa. Il-Partit Nazzjonalista temm jgħid li l-beatifikazzjoni ta' Ġwanni Pawlu II hija ċelebrazzjoni kbira biżżejjed għal ħaddiema Maltin. U fl-Italja fejn saret il-beatifikazzjoni tal-Papa Ġwanni Pawlu II ġie mfakkar jum il-ħaddiem. Il-partiti politiċi Italjani appellaw għall-għaqda fost il-ħaddiema biex id-drittijiet tagħhom jiġu mħarsa. Fil-manifestazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju fl-Italja spikkaw iż-żgħażagħ fejn fost l-oħrajn ħarġu b'messaġġi ta' kritika fil-konfront tal-gvern ta' Berlusconi. Waqt l-attivitajiet ta' jum il-ħaddiem intbagħat messaġġ ċar lil Berlusconi biex ma jerġax jintroduċi l-użu ta' impjanti nukleari fid-dawl li x-xahar id-dieħel se jsir referendum fuq din il-kwistjoni.